Min jażel li ma jwiġibx, min jibqa' dieħel u jinjora lill-ġurnalisti u min jgħid li hemm bżonn li nsiru nafu kemm l-industrija tal-films tħalli flus fl-ekonomija Maltija, xi ħaġa li s'issa għadna ma nafux. Dawn kienu reazzjonijiet ta' wħud mid-deputati laburisti għal fatt li Johan Grech nefaq kważi €9,000,000 fuq filmat ta' 10 minuti li fih saħansitra der l-istess Grech jirrexta mal-komiku David Williams. Flus li ntefqu minn but il-poplu Malti u Awċi. Taħseb li Johan Grech għandu jintalab ir-reżenja wara dak li ħareġ fl-aħħar jiem? Naħseb illi fuq l-industrija tal-films rridu nitkellmu mhux biss x'infiq jsir fuq l-industrija tal-films imma dak illi l-pajjiż kollu minnu jieħu lura mill-industrija tal-films. Naħseb illi dik hija diskussjoni li tajb illi wieħed iqajjem f'dal-pajjiż. Ma taħseb li jagħmel sew li nefaq kważi €9,000,000 fuq filmat ta' 10 minuti li kien hu protagonista tiegħu? Naħseb li l-mistoqsija tiegħi, il-risposta tiegħi għall-mistoqsija tiegħek kienet ċara, ġifieri hija mhux biss naraw dak li nonfqu, dak li fejn hemm infiq li jista' jsir aħjar jew biktar għaliva, why not? Tikkundanna l-fatt li Johan Grech nefaq kważi €9,000,000 fuq filmat ta' 10 minuti? M'għandix kummenti. Thank you ħafna. Taqbel mal-fatt li Johan Grech nefaq kważi €9,000,000 għal filmat ta' 10 minuti? Tħossi li Johan Grech għandu jieħu pass lura? Jiena dieħel biex niddiskutu liġi importanti tal-OHSC. Jiġifieri ma taqbilx li ma kellux jintefaq €9,000,000 fuq filmat ta' 10 minuti? Tikkundanna l-fatt li Johan Grech nefaq kważi €9,000,000 fuq filmat ta' 10 minuti? Taħseb illi kien sew li Johan Grech nefaq kważi €9,000,000 f'filmat ta' 10 minuti? Taħseb illi Johan Grech għandu jieħu pass lura? U minkejja li dawn l-istejjer dwar Johan Grech tefgħu aktar pressjoni fuq il-gvern ta' Roberta Bella, huwa evidenti li l-ebda deputat laburista ma ħass li l-Kummissarju tal-Films għandu jirreżenja. B'nies fl-industrija lokali jinsistu li l-gvern ħalla s-settura li rieħu u li Grech jinteressaħ biss mill-barranin li jiġu Malta biex jagħmlu l-produzzjonijiet il-kbar.